Il-proċess parlamentari li se jwassal għall-approvazzjoni ta' emendi legali li se jagħmluha possibbli biex żgħażagħ ta' 16 jew 17-il sena jilħqu sindki jew viċi sindki jekk jingħataw il-fiduċja mill-elettorat mistenni jintemm nhar it-tnejn li ġej bit-tliet qari tal-abbozz ta' liġi. Spjegaw aktar dwar dan il-Ministru għall-Gvern Lokali Owen Bonnici u s-Segretarju Parlamentari għall-Gvern Lokali Elżin Zerava Ċivelli waqt inizjattiva li ttelet issif filgħodu b'kollaborazzjoni mal-Kunsill Nazzjonali taż-Żgħażagħ. Dan biex iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin ikollhom pjattaforma fejn jiddiskutu, jedukaw, jappoġġjaw l-impenn ċiviku, it-tmexxija taż-żgħażagħ fil-governanza lokali u l-importanza tal-vot 16. Il-qofol ewlieni tal-avveniment kienet id-diskussjoni dwar il-liġi proposta l-ġdida li tagħti l-opportunità lil żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena iservu bħala sindki. Il-Ministru Owen Bonnici iddiskriva dan l-abbozz bħala pass kuraġġuż li qed isir konvinzjoni lejn il-bini ta' futur aktar rappreżentattiv u dinamiku għal-lokaltajiet Maltin u Għawċin. L-abbozz ta' liġi li se jagħmel differenza u se jagħmel lil Malta l-ewwel fl-Unjoni Ewropea kollha kemm hi li se nagħmlu possibbli li jekk ikun hemm żagħżugħ ta' inqas minn 18-il sena li jġib l-ikbar ammont ta' voti fl-elezzjoni tal-Kunsill Lokali jista' wkoll iservi ta' sindku. Is-Segretarju Parlamentari Elżin Zerava Ċivelli enfasizzat li l-Gvern għara f'mod konsistenti l-importanza tal-opinjonijiet u l-attivizmu taż-żgħażagħ fil-ħajja pubblika biex inħoloq soċjetà aktar demokratika, inklusiva u vibranti. Din hija fiduċja tal-Gvern Laburista fiż-żgħażagħ Maltin u Għawċin għaliex jekk issa il-poplu se jkun qed jara karatteristiċi kwalitajiet tajba f'żgħażagħ ta' 16 u 17-il sena u allura jkunu ġabu l-akbar ammont ta' voti jew it-tieni l-akbar ammont ta' voti, il-liġi se tkun qed tippermetti li r-rieda tal-poplu tissarraf f'realtà. Għal din l-inizjattiva attendiet ukoll is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg li spjegat kif din il-konferenza servit bħala komponent b'saħħtu fit-trawwim ta' kultura ta' attivizmu fost iż-żgħażagħ Maltin u Għawċin.